Tkompli tiżdied il-pressjoni fuq il-gvern biex inaqqas mill-pis tat-taxxi fuq il-ħaddiema Maltin u Għawċin. F'dawn l-aħħar jiem numru ta' unions flimkien mal-Partit Nazzjonalista komplew bl-appelli tagħhom lill-gvern ta' Robert Abela biex ma jibqax jintaxxa il-paga tal-ħaddiema sħiħa. F'kelma waħda dik li il-paga gross. Dan kif apparti li l-gvern jaqtalek parti mill-paga l-ennaj, il-gvern jintaxxak fuqha wkoll. Dwar dan, Net News kellem mal-Ministru responsabbli mis-Sigurtà Soċjali Michael Falzon fejn ma jeskludix li l-gvern jibda diskussjonijiet f'dan ir-rigward. Dik ħanajtek hija l-prattika stabbilita. Bħala gvern aħna żgur maħniex ħanirreżistu li nitkellmu. Deċiżjoni li jekk tittieħed twassal sabiex il-ħaddiem ikollu aktar flus f'butu. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-imilu kkonferma li l-gvern tiegħu se jżomm it-taxxa fuq il-kola u fl-ebda ħin ma ddikjara li se jneħħi din it-taxxa biex jgħin lill-ħaddiema u l-familji. Dan ifisser li fil-waqt li l-ħaddiema qed jieħdu żieda l-għoli tal-ħajja b'sena lura, dawn il-flus jerġa' joħodlok minnhom għaliex jiġu ntaxxati. Intant staqsejna wkoll il-Ministru Falzon għal l-Gvern ta' Robert Abela naqas milli jagħti għajnuna lir-raħala bil-konsegwenza li l-produttur lokali spiċċolla l-prodotti tal-ħalib. Il-Gvern ħajkun qed jgħin lir-raħala tinsaqsik fuq hekk għax nafu li l-prezzijiet tal-ħalib kellhom jolew għax ir-raħala stess qalu li ma rċevewx għajnuna biżżejjed minn tal-Gvern. Mhux is-suġġett tiegħi ma tantx nista' nirrispondi b'ċertezza li hu żgur li fejn naraw li hemm bżonn li ngħinu, naraw kif ħanejnu. Bil-Ministru jispiċċa jgħid li hemm limitu kemm il-Gvern jista' jgħin. Din nuqqas ta' għajnuna forsi tefet ukoll ftit pressjoni fuq in-nies, l-dolli tal-ħajja, il-prodotti dejjem jolew, ġifieri ħajkun qed jgħinhom il-Gvern. Il-Gvern jgħin li kulħadd. Ovvjament hemm il-limiti sa fejn tkun tista' tgħin. Bħalissa ir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna għadha qrib is-7%, rata rekord għal pajjiżna. Bil-prezzijiet qed ikomplu jolew, filwaqt li qed jiżdiedu wkoll anke l-ħlasijiet għal diversi servizzi.